Fondazzjoni qalba fida qed titmexxa b'ħafna ħira biex ħadd ma jibqa' skrus għax kulħadd huwa prezzjuż. Fondazzjoni bħal familja qiegħda tilqa' sew il-linja fejn tingħata d-dinjità lil min jgħix b'diżabilità. Saċerdot minn ġażejtun l-ewwel bniedem kellu jkun laqa f'daru lil-batuti nies mill-ħajja l-kol feruti. Bħalahom tilqalu liet u tagħtihom dak il-ftit bħal-vapur f'maltempo ġar fil-pontlon kisib il-kien. Fondazzjoni qalba fida qed titmexxa b'ħafna ħira biex ħadd ma jibqa' skrus għax kulħadd huwa prezzjuż. Fondazzjoni bħal familja qiegħda tilqa' sew il-linja fejn tingħata d-dinjità lil min jgħix b'diżabilità. L-għajta tagħna għandha tkun ejja ngħinu ftit kuljum lil min ġid biżgħet ixxerred hija fl-ispalla lil min ġwejjed. Fondazzjoni qalba fida qed titmexxa b'ħafna ħira biex ħadd ma jibqa' skrus għax kulħadd huwa prezzjuż. Fondazzjoni bħal familja qiegħda tilqa' sew il-linja fejn tingħata d-dinjità lil min jgħix b'diżabilità. ħolma realtà. Grazzi u proset, hemmhekk konna qegħdin ingawdu din il-kanzunetta li kienet ir-rebbieħa propju ta' kunċert li ġara ftit ilu li sar ftit ilu